Fix-xahar ta' Ottubru 2024 madwar 400 isqof u anke saċerdoti u lajċi se jiltaqgħu il-Vatikan madwar il-Papa Franġisku biex inkomplu niddiskutu dwar is-sinodalità. Tgħiduli di x'inhi dis-sinodalità? Li aħna bħala Nsara nimxu flimkien. Din il-laqgħa stess tissejjaħ sinodu mixja flimkien. Se nkunu diversi nies b'diversi lingwi minn kull parti tad-dinja, hija esperjenza fiha nfisha li tiltaqa' ma' tant nies ta' kulturi, lingwi u esperjenzi differenti. Imma fiha nfisha din l-esperjenza ta' sinodalità li aħna nimxu flimkien, nitolbu flimkien, niddiskutu flimkien, tittejna biex ikonna knisja li verament nimxu flimkien. 3 temi importanti li se niddiskutu din is-sena huma li aħna nkunu nies li jħobbu l-għaqda, li nkunu knisja f'komunjoni, li nipparteċipaw flimkien fil-ħajja tal-Knisja, xi knisja mhux tal-Isfiritu tal-qassisin biss, imma hija ta' kulħadd, hija l-familja tal-Insara, tal-Imam din kollha, u li aħna nkunu wkoll poplu missjonarju, li ma nibżgħux nagħtu xhieda lil Ġesu. Itolbu ħafna lina biex din l-esperjenza li se ddum xahar sħiħ tkun għalina wkoll esperjenza li tqawwina fil-fedeltà tagħna lejn Ġesu qabel kollox, tiġborna flimkien madwar il-Papa u tagħmilna wkoll rajja skont il-qalb ta' Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Li grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Fl-isem Ġesu nagħtikom il-għodwa u l-ġurnata tajba. Kemm grazzja kbira li għal darb'oħra Ġesu nistgħu niltaqgħu miegħu dal-għodu wkoll f'din il-quddiesa permezz tal-kelma tiegħu u tal-Ewkaristija li se niċċelebraw. Kemm grazzja kbira li għandna l-Ġesu magħna, dan Alla li qiegħed magħna. Illum sabiħ li qed infakru wkoll il-memorja tal-Qaddis Papa Ġwanni 23, dan il-Papa twajjeb kif kien magħruf, però li fuq kollox minkejja x-xuħija tiegħu, minkejja li dam 4 snin u nofs biss Papa, però beda l-konċilju. Fil-fatt din il-ġurnata tal-qdusija tiegħu propju tintwera meta beda il-Kunċilju. Kemm grazzja kbira għall-Knisja li verament tagħna din l-esperjenza. Mhux ta' bxejn illum qed ingawdu bħalma qed ingawdu anki tal-ġranet li l-Papa flimkien mal-isfijiet fil-laqgħa tas-Sinodu. Jew nitolbu wkoll għalihom. Jew ninaqdu flimkien niftħu qalbna għal dan Alla li jixtieq ikun fil-qalb tagħna. Nirringrazzjaw lil Alla ta' dak kollu li qed jagħmel magħna, nitolbuh jgħinna ħalli ngħixu ħajja tajba u nitolbuh jadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-nobitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tfawwar tubitek fuqna li nitolbuk u tatina aktar milli jistħoqilna, aktar milli aħna stess nistgħu nixtiequ. Xerret fuqna ħnina tiegħek billi taħfrinna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tatina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan
fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lil Galatin. Ħuti, kunu għafu li dawk li jemnu dawk huma wlied Abram u l-Iskrittura li rat sa minn qabel li Alla kellu jiġġustifika l-ġentili permezz tal-fidi ħabbret minn qabel lil Abram fik jitbirku il-ġnus kollha. Għalhekk dawk li jemnu jitbirku ma' Abram li kien jemmen. Imma dawk kollha li jgħixu bl-opri tal-liġi huma taħt is-saħta. Għax hemm miktub. Misħut kull min ma joqgħodx għal ħwejjeġ kollha li hemm imniżla fil-ktieb tal-liġi u ma jagħmilhomx. U li ħadd permezz tal-liġi ma hu ġustifikat quddiem Alla jidher ċar. La darba il-ġust jgħix bil-fidi. Issa il-liġi mhijiex ġejja mill-fidi, imma min jagħmel dawn il-ħwejjeġ jgħix bihom. Kristu fdina mis-saħta tal-liġi billi sar u nnifsu saħta għalina għax hemm miktub misħut min ikun imdendel mal-ewda biex fi Kristu Ġesu il-barka ta' Abram tilħaq il-ġnus kollha u biex permezz tal-fidi aħna nilqgħu il-weda tal-Ispirtu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr il-Alla. Il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Flimkien, il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Infaħrek mulej b'qalbi kollha. Inxandar eġġubijietek kollha. Nifraħ u nitenna bik. Nanni l-ismek int Alla loli. Flimkien, il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. ċanfart il-ġnus u qritt il-ħżiena, ħassart isimhom għal dejjem ta' dejjem. Waqgħu il-ġnus fil-ħofra li ħaffru, fix-xibka li ħbew inqabad riġilhom. Flimkien, il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Imma l-mulej isaltan għal dejjem, iwaqqaf għal ħaq it-tron tiegħu u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Jiġġudika il-popli bis-sewwa. Flimkien, il-mulej jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja. Issa se jitkaċċa il-prinċep ta' din id-dinja u meta nintrefa fuq l-art jien niġbed il-bnedmin kollha lejja. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. qarim l-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien wara li Ġesu keċċa x-xitan, xi wħud qalulu bis-saħħa ta' Belżebub, il-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċihom ix-xjaten, oħrajn biex ġarbuh ridu minn għandu sinjal mis-sema. Iżdu ntebaħ x'kienet il-fema tagħhom u qalilhom. Kull saltna maqsuma fiha nnifisha issir ħerba u ta' qadar fuq oħra. Jekk ix-xitan ukoll u kontra tiegħu innifsu, kif se jżomm wieqfa s-saltna tiegħu? Għax intkom tgħidu li jien bis-saħħa ta' Belżebub inkeċċihom ix-xjaten. Imma jekk jien qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Belżebub u lidkom bis-saħħa ta' min ikeċċuhom.
għalhekk huma stess ikunu mħalfin tagħkom. Iżda jekk jiena qiegħed inkeċċi x-xjaten bis-saħħa ta' Alla, dan ifisser li waslitilkom is-saltna ta' Alla. Sakemm il-bniedem qawwi warma tajjeb jassis il-palazz tiegħu, ħwejġu ikunu fi żgur. Imma jekk wieħed aqwa minnu jaqbes fuqu u jelbu, jaħtaflu l-armi kollha li fuqhom kien iserraħ rasu u jqassam il-prisa tiegħu. Min mhuwiex miegħi huwa kontra tiegħi u min ma jiġborx miegħi jixerred. Meta l-ispirtu mniġġes joħroġ mill-bniedem, huwa jmur jiġġerra u jfittex il-mistrieħ f'artoq nixfa. U billi ma jsibx imkien jgħid mela ħanerġa' lura lejn dari mnejn ħriġt u x'ħin jiġi isiba miknusa u kollox f'postu. Imbagħad imur iġib 7 spirti oħra qar minnu u jidħlu joqogħdu hemm ġew. U fl-aħħar dak il-bniedem isib ruħu f'qagħda qar minn ta' qabel. Il-kelma tal-mulej. التفير لله كريستو. Hija grazzja kbira li nintaqgħu ma' Ġesu. Li jkollna ċans li ftħinna għajnejna fuq ħafna affarijiet li bl-għajnuna tiegħu aħna kapaċi naraw mod ieħor il-ħajja. Fil-fatt illum qed ikellimna saħansitra fuq ix-xitan. Però il-ġrajja tal-lum turina kemm importanti dak li qal Ġesu. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw lil Alla. Meta jien ma nkun safi f'Alla, meta jiena ma nkunx fil-grazzja tiegħu, meta jien nżomm il-bibeda f'qalbi, meta jiena nżomm il-preġudizzju f'qalbi, meta jiena nżomm il-ġudizzju f'qalbi, meta jiena nżomm affarijiet li mhumiex talla f'qalbi. Ovvjament ma nistax nara lil Alla fil-ġrajiet u fil-persuni barra minni. Insiba diffiċli. U għalhekk meta nitkellmu anki fuq il-bniedem li jkun pessimist, li jara kollox ikraħ, li ma jarax is-sabiħ, illum għandna ġrajja minnhom dawn. Fejn il-Fariżej ta' dak iż-żmien, propju għaliex ma kienx hemm sfortunatament din is-safa fil-qalb tagħhom, ma setawx jarfu lil Ġesu. Ma setawx jarfu lil Ġesu li huwa Alla. U mhux ta' bxejn waslu biex ridu jitfawh minn fuq għolja, waslu biex isalbuh, mhux ta' bxejn kienu jaraw kif se jaqbduh f'xi ħaġa, ma setawx jifhmu li dan li kien fosthom kien Ġesu li ġie mis-sema, li nbagħat minn Alla l-Missier. Però mhux ta' bxejn id-differenza kif qal anke San Pawl fl-ewwel qari. Aħna dak li jmexxina hija l-fidi f'Alla. U meta jkollok din il-fidi f'Alla li allura ġiblek ukoll din is-safa f'qalbek, inti tkun tista' verament tilqa' lil Ġesu fil-ħajja tiegħek. Il-grazzja li kellha l-Madonna stess, pereżempju, li anke jekk ma fehmitx imma tant fdat f'Alla, li rat lil Alla, li rat dak li rid minnha u qalt lu jien ħanaqdik bil-qalb. Kemm grazzja kbira ġifieri meta jiena bħalma qed nagħmel dalgħodu nieħu sehem f'din il-laqgħa tiegħi ma' Ġesu. Ħalli nsaħħaħ din il-fidi tiegħi fih. Ħalli nsaħħaħ din is-safa fil-qalb tiegħi fih. Ħalli nkun nista' mbagħad matul il-ġurnata u għalhekk hija bżonn anke l-quddiesa ta' kuljum, ħalli jiena nkun nista' mbagħad nara l-ġrajiet, nara l-persuni fid-dawl tiegħu. Allura mbagħad meta nara l-persuni anki dawk ta' madwari fil-familja, ma narhomx jaten kif ħafna drabi ngħidu, naraħ xitan. Ma nasalx biex narah hekk u ma nasalx iktar u iktar biex ngħidha. Il għaliex jekk jiena qed ngħix Ġesu, nara lil persuna anki jekk stess f'mument jibes, forsi għax weġġat li qalbi, forsi għaliex qed tagħmilli l-ġurnata anki tqila, però jiena nara f'Ġesu. F'Ġesu anki msallab, f'Ġesu li rrid inħobb, li rrid inħaddam minn qalbi. U allura ma jibqax iktar diffikultà li din il-persuna qed nara xitan, anzi, qed nara Ġesu li jiena rrid nanna u nħobb.
U dini għal-esperjenza sabiħa li aħna l-insara qegħdin nagħmlu. U għalhekk imbagħad tifhem għalfejn Ġesu anki din l-esperjenza ħallina ngħaddu minnha anki tal-lum tax-xitan biex jurina verament l-atteġġament tagħna kif għandu jkun biex neħelbu dan il-ħażen ta' din il-persuna li tixtieq tkissirna u tfarrakna kif anki qal fl-aħħar. Fejn anki meta joħroġ minna u jmur jerġa' jiġi u jsib da notfa, però jerġa' jiġi b'aktar forza. Kif nafu mill-ħajjiet ta' bosta qaddisin li għaddihom minn turmenti kbar. U din hija l-grazzja kbira ħuti. Din hija l-grazzja li għandu jpollna fiduċja u għandu jsaħħilna qalbna biex ma nibżawx lanqas mix-xitan, lanqas bit-tentazzjonijiet tiegħu, imma nibqgħu verament fidili fih fl-imħabba tagħna lih, b'din il-fida qawwija, b'din is-safa f'qalbna, ħalli verament nistgħu naraw lil Alla fil-ġrajiet u fil-persuni li aħna niltaqgħu magħhom. Jekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Biex xieraq nitolbu għall-Papa u l-isfijiet tagħna fosthom l-Arċisqof tagħna f'din il-laqgħa tas-Sinodu ħalli jkun mument ta' grazzja għall-Papa u għall-isfijiet tagħna u jkun mument ta' grazzja fuq kollox għall-Knisja ħalli dak li l-Ispirtu Santu se jagħti fis-Sinodu tkun ta' grazzja lina l-koll. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Xieraq li nitolbu wkoll għal dawk il-pajjiżi li fihom hemm il-gwerra li hemm in-nies ibatu. Biex il-mexxija tal-ġnus b'sinċerità ifittxu dak li jista' jġib il-paċi u jwaqqaf il-gwerer. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbuk mulej għal ħutna l-Amerikani, speċjalment fi Florida, li bħalissa għaddejjin mill-tempesta tal-Urugan biex tieħu ħsiebhom tħarishom u tgħinhom mulej ħalli jibqgħu ikollhom il-fiduċja tagħhom fik. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li dalgħodu marru fuq il-postijiet tax-xogħol tagħhom biex tħarishom minn kull ħsara u minn kull deni u tagħtihom il-grazzja li jgħixu din il-ġurnata fir-rieda tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għall-esis mejtin tagħna. Ismana nitolbu mulej. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Dawl ta' dejjem jiddililhom jistrieħu fis-sliem. Amen. Nitolbu l-Madonna tieħu ħsiebna u tħarisna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-inbi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju mwaqqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna permezz ta' din il-quddiesa li aħna qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr. Għat li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswinna s-salvazzjoni tagħna permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin, aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismawwitu l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewit. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewit. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubit. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna huwa Ġesu li bent Alla li bimħabba qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għamin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Għaqada fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-isfijiet, is-saċerdoti u r-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Papa Ġwanni 23 u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu t-talba li għallimna Ġesu. Bissirna li inti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma nafru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn nobitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Noffru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi n-nobit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nobit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nobit tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu Ġesu li qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħedjin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla, u għaffirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox, dis-sagrament li bija ħadna kemm tqarbilna, ikun l-ikel u x-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Nbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Qabel intemmu x-xandira tal-lum ninformakom li l-Arċidjoċeżi ta' Malta qed tilqordnijiet minn qabel għad-djarju l-ġdid tagħha għas-sena 2025. Id-djarju li huwa bil-Malti jinkludi l-iskruttura u l-qaddis tal-jum, riflessjonijiet u d-dati tal-Festiv Malta Għawdex fost l-oħrajn. Biex tordna l-kopja tiegħek żur knisja.mt/djarju jew ċempel fuq 25906208 mit-tnejn sal-ġimgħa bejn it-8 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fondazzjoni SEF hija fondazzjoni fiħdan il-Knisja Maltija li toffri servizzi kemm ta' prevenzjoni u kura fil-komunità lil familji, servizzi residenzjali għat-tfal, servizz ta' residenza għan-nisa li jkunu qegħdin ħirġin minn sitwazzjonijiet ta' violenza flimkien ma' tfal tagħhom u anke servizz ta' aftercare biex imbagħad ngħinuhom kemm lin-nisa u kemm it-tfal jiġu reintegrati fis-soċjetà. Nedejna il-brand ta' Fondazzjoni SEF, brand ġdida illi turi image ġdid però bl-istess passjoni u mħabba lejn is-servizzi tagħna. Ħassejna l-bżonn illi permezz ta' dan l-image il-ġdid
nwaslu verament lin-nies illi huma viċin tagħna u dawk li se jarawna il-valuri tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. L-ewwel Alla tagħna smat tal-btana ħlesina u qafmana. Glorja l-Missier u l-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna lik ismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tat-tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu mar fil-ġnien tal-Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missierna li jindef ismawiet titqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum u ħafrilna d-nobitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima għalik Marija bli grazzja mrija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazzja mrija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazzja mrija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazzja mrija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazzja mrija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazzja mrija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazzja mrija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazzja mrija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazzja mrija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazzja mrija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier u l-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik ismat tal-btana Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tat-tbatija, meta Sidna Ġesu kien marbut ma' kolonna u msawwad. Missierna li jindef ismawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum u ħafrilna d-nobitna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima għalik Marija bli grazzja mrija l-mulej miegħek, mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazzja mrija l-mulej miegħek,
mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, mberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tikuni bniedem bħanna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infen, u l-ġenna l-erwiħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu poġġowlu fuq rasu kuruna ta' xew. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li trid fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, u għafrilna d-nubitna, bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bli-grazzja mlija l-mulejmiek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina,
li tikuni bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-inferno, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu ġie mobbi blowta tas-salib. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. خبزنا ta' kuljum għatina l-lum u għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minnuħati għalina la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-denni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien bil-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina li tikuni bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi għaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu ġie msallab fuq is-salib u fuq u miet. Missierna li inti fis-smawiet titqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. خبزنا ta' kuljum għatina l-lum u għafrilna d-nubitna bħalma nafru l-minnuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, imberkin di fost in-nisa,
unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mtinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazzjom li għal-mulejmijek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mtinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazzjom li għal-mulejmijek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mtinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bli grazzjom li għal-mulejmijek, berkin di fost in-nisa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mtinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missir u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Slima għalik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u ta' matana. Slima għalik li kinajtu li xaħna turufnatu li teva. Dilet nitnedu aħna nibku nofu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwalejna u karenijiet tal-ħnina. Urina wara dan it-truflament, il-Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Skont il-fejma tal-Papa. Missierna li jinti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-semejdu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, u għafrilna d-nobizna, bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli grazzjom li għal-mulejmijek, berkin di fost id-disa, unbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mtinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missir u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem tal-dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw tal-dejjem jiddilu. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità mqazza Alla. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li siet safja. Itlob għalina. Om li siet nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistoqli mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parid tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħdina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mela tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-borda. Itlob għalina. Ken tal-bitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultan tal-anġli. Itlob għalina. Sultan tal-patriarki. Itlob għalina. Sultan tal-profeti. Itlob għalina. Sultan tal-apostli. Itlob għalina. Sultan tal-martri. Itlob għalina. Sultan tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultan tal-verġni. Itlob għalina. Sultan tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultan amnisna minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultan amtella s-sema. Itlob għalina. Sultan tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultan tal-familja. Itlob għalina. Sultan tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Affrilla nitolbu mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbu mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistaw ilna dak li werna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijek muli Alla, nitolbuk, ningawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu.
San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażżar Alla li tolbu bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa tal-Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja għalanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastjan Martri, Itlob għalina. San Tirrokku, Itlob għalina. San Pawl Missiena, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. San Papa Giovanni 23, Itlob għalina. Beatu Nazzu Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu għalina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak krepitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu feru Alla u feru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Makulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Ġusepp, arus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.